Proġett bl-isem ta' Darbtejn Jisiru Tfal li jiċċentra fil-lokalità tal-Birgu fejn forma ta' intervista magħmula minn żewġ naħat tas soċjetajiet tagħna mit-tfal u mill-anzjani fejn jistaqsu lil xulxin fuq it-tfulija tagħhom. Fl-istess ħin mbagħad ħajkollna xeni relatati ma' din l-intervista fis-sens jekk l-nanniet jgħidu li kienu jilagħbu b'ċertu tip ta' logħob u kienu jieklu ċertu ikel tradizzjoni eċetera eċetera, it-tfal ħajrelataw ma' daw l-affarijiet u ħajjilagħbu l-istess logħob li kienu jilagħbu n-nanniet tagħna fil-passat. Il-proġett Flourish from Oppression, organizzat minn Grima, joffri spazju għan-nies tal-komunità LGBTI biex jintegraw iktar fis-soċjetà billi jaqdu żewġ aspetti importanti ħafna għall-persuna, jiġifieri l-identità sesswali mal-identità spiritwali u reliġjuża. Fil-kuntest ta' dan il-proġett, dan l-għan ħajntlaħaq billi jiġu użati strutturi mill-metodoloġija teatrali ta' Augusto Boal, jiġifieri l-Image Theatre u l-Forum Theatre. Fil-fatt, il-partiċipanti ħajkunu mistiednin biex joħolqu immaġini permezz tal-ġisem mod fiżiku ta' esperjenzi u narrattivi ta' oppressjoni. Blan li daw jiġu itteatralizzati biex wieħed ifittex riżoluzzjonijiet li mbagħad il-partiċipanti jistgħu jieħdu magħhom lura fil-ħajja kwotidjana tagħhom hekk kif qed ifittxu li jintegraw ruħhom aħjar. L-aħħar fażi tal-proġett mbagħad ħajwassal biex permezz ta' dawn in-narrattivi u dawn l-esperjenzi ikun hemm skript teatrali li jiġi maħluq. Bl-għajnuna tal-Premju tal-President tal-Kreattività, iċ-Ċentru Interattiv għax-Xjenza Esplora ikkollabora ma' Teatru Malta blan illi joffri esperjenza aċċessibbli u inklusiva ta' parteċipazzjoni kulturali. It-tim kreattiv kien jinvolvi artisti ta' ħila u esperjenza minn diversi joqsma artistiċi. Matul il-vjaġġ kreattiv dawn ħadmu bir-reqqa ma' persuni omja u nieqsa mid-dawl u flimkien esploraw firxa ta' possibilitajiet kreattivi illi joffri jidlam ċappa bilan li jtellaw esperjenza maġika ta' pantomima b'użu ta' teknoloġija relatata man-narrattiva Maltija tal-Gawgaw, mostru illi joħroġ matul il-lejl ta' lejlet il-miliet jaħtaf tfal. Bħala Kunsill Lokali ta' Birkirkara applikajna għall-Premju tal-President u ġejna magħżula, aħna għażilna is-sezzjoni Anzjana Karkariża u n-nostalġija tagħhom ħajfissruha fi stained glass. Aħna bħala Kunsill Lokali nirringrazzjaw lill-eċċellenza tagħha l-President. Il-Kunsill ta' Birkirkara flimkien ma' studenti mill-Lemkast se noħolqu proġett sabiex nsarfu l-esperjenzi nostalġiċi ta' anzjani Karkariżi u nurruhom b'xogħol artistiku ta' stained glass. Bis-saħħa tal-Premju tal-President, St. John's Foundation dis-sena ħajniedi proġett li involvi n-nisa li kienu fil-vjolenza domestika u ħarġu minnu fejn ħajjitalmu modi differenti ta' espressjoni biex jgħidu l-istorja tagħhom ta' kuraġġ u reżiljenza. Ħanużaw sfin, mużika, kompożizzjoni ta' mużika u lirika biex dawn ikunu jistgħu jgħidu l-istorja tagħhom. Il-qofol ta' dan il-proġett se jkun video li bih se nqajmu iktar kuxjenza fuq il-vjolenza domestika u r-reżiljenza ta' dawk li jkunu fiha. Dal-proġett qegħdin nippruvaw nilħqu l-udjenzi u nagħtuhom għarfien dwar persuni li qegħdin madwarna li huma maqbuda f'ċirku ta' prostituzzjoni, faqar, suwiċidju, abbuż ta' droga u qegħdin nisimgħu il-leħen tagħhom u nippreżentaw l-istejjer tagħhom fuq il-palk. Qegħdin ukoll nużaw id-drama therapy biex nilħquhom u nippruvaw ngħinhom joħorġu minn dan l-istess ċirku. Opening Doors hija organizzazzjoni volontarja li twassal taħriġ fil-mużika, sfin u drama lil adulti b'diżabilitajiet intellettwali. F'Mejju għandna performance kbira, ħajkonna 60 performer fil-fatt li jaħdmu magħna ilhom jaħdmu fuq dan il-proġett tal-sena u nisperaw li ħajkonna udjenzja kbira biżżejjed biex nkunu nistgħu niżibixxu dan ix-xogħol. Dan
Dan il-proġett Radio Varo Malta huwa b'kollaborazzjoni ma' Radio Varo Finland. Aħna kuntenti ħafna b'din il-kollaborazzjoni għax qed tagħti opportunità lil persuni b'diżabilità intellettwali juru iktar l-abiltajiet tagħhom, kif jesprimu ruhom, huma jesprimu ruhom b'mezzi iktar konvenjenti għalihom biex iwasslu il-ħiliet tagħhom lill-komunità. Bl-għajnuna tal-Premju tal-President se jkun possibbli li numru ta' pazjenti li bħalissa jinsabu għal-kura fl-Isptar Monte Carmeli jaħdmu fl-imkien ma' artist viżiv Matthew Kassar sabiex joħolqu mural f'waħda mill-areas prinċipali tal-isptar li bħalissa ovvjament huma pjuttost areas kliniċi. U permezz ta' din il-pittura u dan il-mural nixtiequ li nagħtu ambjent aħjar il-kull min ikollu bżonn anke jidħol għall-kura u jidħol f'dan l-isptar. Step Up on Equality on Music huwa proġett li jagħmel differenza lil żgħażagħ b'Down Syndrome permezz tal-mużika. Dan huwa proġett li jkompli fuq proġett preċedenti li ġie finanzjat mill-Premju tal-President tal-Kreattività fejn iż-żgħażagħ ġew introdotti għal sistema innovattiva ta' kif jaqraw il-mużika, mhix ibbażata fuq metodu tradizzjonali imma bbażata fuq kuluri. Il-proġett attwali qed joffri servizzi individwali ta' tuition lil dawn iż-żgħażagħ fejn eventwalment l-intenzjoni hija li jkollna anke gruppi mużikali. Dan il-proġett qed jiġi mentored minn Resonari School mill-kreaturi ta' din is-sistema li operaw ġewwa din l-iskola għal tfal b'diżabilità.